L-ewwel kapitlu. U Alla qal: ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu. U Alla sawwar il-bniedem mitrab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja. U l-bniedem sar ħlejqa ħajja moni bid-diskors. U Jaħwe qal: mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanamlu għajnuna tot-talih. U Jaħwe tefa' nasa tqila fuq Adam, u dan raqad, u ħadlu waħda minn kustiljieħ u bena l-laħam fuqha, u sawwara u ġiba lil Adam. U Adam qam mir-raqda tiegħu u wara mara kienet qiegħda qudiemu. U hu qal: dini għadma minn għadmi, u għalhekk tissejjaħ mara, għax mir-raġel ittieħdet hi. U Adam semmija Eva, għax hi kienet l-om tal-ħlejjaq kollha. U Alla berikhom u sejħilhom bisimhom Adam u Eva fil-jum li ħalaqhom. U Alla Jaħwe qal: nislu u oktru u mlew l-art. U Alla Jaħwe ħal lil Adam u lil martu u qiegħdhom fil-ġdien tal-Eden biex jaħdmuh u jħarsuh. U kmandhom u qalilhom: mis-siġar kollha tal-ġnien tistgħu tiklu, imma mis-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin la tiklux minna, għax dakinhar li tiklu minna żgur li tmutu. U meta Alla berikhom u kmandhom telaq minn ħdejhom u Adam u martu marru fil-ġnien skont il-kmand li Jaħwe kien ikkmandhom. U s-serb li Alla kien ħalaq magħhom fuq l-art resaq lehom biex jeħeġġiġhom biex jiksru l-kmand tal-Alla li hu kien ikkmandhom. U s-serb ħeġġeġ u pperswada lil mara biex tikol mis-siġra tat-tarif u l-mara semet mill-leħen tas-serb. U kisret il-kelma tal-Alla. U ħabet mis-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin. U kielet. U ħabet minna u tat ukoll lil żewġha. U hu kiel. U Adam u martu kisru l-kmand tal-Alla li hu kien ikkmandhom. U Alla kien jaf b'dan. U xel bil-għada pal-jom u saħħithom. U Alla Jaħwe keċċihom il-barra dakinhar mill-ġnien tal-Eden biex jaħdmu l-art li minna kienu ttieħdu. U marru u għamru fuq in-naħa tal-vant tal-ġnien tal-Eden. U Adam għaraf lil martu Eva u wildet żewġ subien u 3 ibniet. U hi semmit l-ewwel wild Kajjin għax qalet: jien ksibt raġel mingħand Jaħwe. U l-ieħor semmitu Abel għax qalet: għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. U s-subien kibru u missierhom tompu s-sess fuq l-art. U Kajjin kien ħaddiem ir-raba u Abel kien raj tan-naġ. U ġara li wara li għaddew ftit snin huma ġabu offerta lil Alla. U Kajjin ġab mill-frott tal-art u Abel ġab mill-bikri tal-merħla tiegħu u mill-grass tagħhom. U Alla ħares lejn Abel u l-offerta tiegħu u n-nar li niżel mingħand Jaħwe mis-sema u kkun sma. U lejn Kajjin u lejn l-offerta tiegħu ma ħarriġ u ma resaqx lejha. Għax hu kien ġab mill-frott tal-art inferjuri quddiem Jaħwe. U Kajjin kien għajjura l-ħuħ Abel minħabba fekk u fittex raġuni sabiex joqtlu. U f'xi żmien wara Kajjin u ħuħ Abel marru ġurnata minnhom fil-għalqa biex jaħdmu fix-xogħol tagħhom. U t-tnejn kienu fl-għalqa, Kajjin jaħdem u jaħrat l-art tiegħu u Abel jagħlef il-merħla tiegħu. U l-merħla għaddiet minn dik il-parti li Kajjin kien ħarat l-art. U Kajjin tnikket ħafna minħabba dak li ġara. U Kajjin resaq rib ir-rabjat tal-ħuħ Abel u qallu: x'hemm bejni u bejnek biex int tiġi tammar u ġib il-merħla tiegħek biex tira fl-art tiegħi? U Abel jieġeb lil ħuħ Kajjin u qallu: x'hemm bejni u bejnek biex int tiekol mill-laħam tal-merħla tiegħi u tlibbes lilek innifsek bis-suf tagħhom? U għaldaqstant neħħi minn fuqek is-suf tan-naġ tiegħi li bih int libbist lilek innifsek u ħallasni tal-frott u l-laħam tagħhom li inti kilt. U meta int tkun għamilt dan, jien nitlaq minn artek kif inti għadt.
U Kajin qal lil ħu Ħabel, tassew, jekk noqtlok illum, min ħajtlob demmek minni? U Abel wieġeb lil ħuh Kajin u qallu, żgur Alla li għamilna fl-art. U jivvendika l-kawża tiegħi u jitlob demmi minnek jekk int toqtolni. Għax Jahwe huwa li mħallef u l-arbitru. U huwa li jħallas lill-bniedem skont ħżunietu u l-bniedem il-ħażin skont il-ħażin li jista' jagħmel fuq l-art. U issa, jekk int toqtolni hawn, żgur li Alla jaf l-ħsibijiet moħbija tiegħek u jiġġudikak għal ħażen li inti qed li ħatamilli llum. U meta Kajin sama dak li kien qal ħuh Abel, dlonk xel bil-għadab qal ħuh Abel, tal-li kien qal din il-ħaġa. U qam Kajin u mar qabad il-parti tal-ħadid tal-odda tal-ħars tiegħu u bija darab lil ħuh qatlu. U Kajin xerret fuq l-art id-dem ta' ħuh Abel, u d-dem ta' Abel nixxa fuq l-art quddiem il-merħla. Wara dan Kajin nidem li kien qatel il-ħuh u kien tassew mdejjaq u kbieħ u tnikket ħafna. U qam Kajin u ħaffer ħofra fil-għalqa fejn fiha qiegħed il-ġisem ta' ħuh u għattieħ bitrab. U Jahwe kien jaf x'għamel Kajin lil ħuh. U Jahwe der lil Kajin u qallu, fejn hu Abel ħuk li kien miegħek? U Kajin tħawwat u qal, ma nafx, jaqgħu jien assista ħija? U Jahwe qallu, x'għamilt? Leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjatli mill-art fejn int qtiltu. Għax int qtilt lil ħuk u tħawwat qudiemi u ħsibt f'qalbek li jien ma rajtekx jew li jien ma nafx l-emejjel tiegħek kollha. Immint għamilt din il-ħaġa u qtilt lil ħuk għal xejn b'xejn. U għaxu kelmek sewwa. U issa għalhekk misħut int mill-art li fetħet fomma biex tilqa' d-dem ta' ħuk minn idejk. U fejn hemm int tfintu. U jkun li meta int taħdimha ma tagħtix aktar mill-frott tagħha bħalma kien fil-bidu. Xewk u għalliq l-art tnibbet. U int tiqpa' mixi minn post tal-ieħor u tiġġerra rawn u lem fil-art sal-jum tal-mewt tiegħek. U f'dak il-ħin Kajin telaq mill-preżenza ta' Jahwe mill-post fejn kien u mar jiġġerra fl-art in-naħa tal-vant tal-Eden u kull ma kien tiegħu. U f'dak il-jiem Kajin għaraf lil martu u din tqalet u wildet tifel. U hu semmih Ħenok għax qal f'dak iż-żmien Jahwe beda jagħtih il-mistrieħ u l-kwiet fl-art. U f'dak iż-żmien ukoll Kajin beda jibni belt u hu bena il-belt u semmija Ħenok b'isem ibnu għax f'dak il-jiem Jahwe kien tah il-mistrieħ fuq l-art. U ma baqax jimxi u jiġġerra hawn u lin bħal qabel. U Irad twilet lil Ħenok u Irad wilet il-Mexujel u Mexujel wilet lil Metusajel. Tmiem l-ewwel kapitlu.